Ix-xogħol fuq il-proġett tal-akkomodazzjoni soċjali f'Birkirkara miexi ġmielu hekk kif kull ma jmur qed ikompli jersaq lejn tmiemu. Waqt żjara li għamel fis-sit il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali innota kif ix-xogħol li ma waqafx wassal biex fi ftit ġimgħat ġew installati s-servizzi kollha tad-dawl u l-ilma f'kull appartament. Dan fil-waqt li tlestew ukoll ix-xogħlijiet ta' finishings fuq is-sit blokok u tpoġġa l-madum bejniethom ukoll. Huwa spjega kif dan il-proġett huwa parti minn wieħed akbar għall-akkomodazzjoni f'pajjiżna. Il-ħsieb huwa li issa niffanalizzaw uħud mill-proġetti wkoll qed naħdmu fuqhom biex inkomplu l-kullanna ta' suċċessi li għamilna fil-qasam tal-housing biex inkomplu ngħinu iktar 20,000 ta' familji wkoll li għandhom bżonn l-għajnuna tal-Istat. Is-sit f'Birkirkara ser ikollu 73 appartament ġdid u 56 garaxx imqasma f'sitt blokok ta' 3000 metru kwadru. Dan bħala parti mill-akbar proġett ta' housing f'pajjiżna fl-aħħar 40 sena b'investiment ta' 110 miljun euro. Biex b'hekk Gvern Laburista ser ikun ħoloq 1700 appartament ġdid ta' akkomodazzjoni soċjali.